wieħed mill-iktar biċċa xogħol tal-arti tas-seklu 18 importanti li għandna f'Malta hija bla dubju ta' xejn il-kopla tal-Kathedral ta' Għawdex. Dil-kopla hija impittra, hija dik li ngħidu la trompe-l'oeil. U il-proġett ta' restawru konservazzjoni li kien proġett pjuttost diffiċli għaliex kien jinkludi li din il-kopla li qiegħda impittra f'żewġ nofsijiet ridet tiġi imniżla minn posta, ridet tiġi trasportata minn Għawdex għal Malta għal laboratorji tar-restawr u kien jeħtieġilha ħafna xogħol ta' restawr u konsolidament. Dan huwa wieħed mill-iktar proġetti prestiġjużi li kellna huwa prestiġjuż mhux biss għall-aspett storiku ta' dina il-tila tal-koppla tal-katedral, imma wkoll għaliex hija waħda mill-attrazzjonijiet prinċipali li għandna f'Għawdex. Għalhekk aħna ħsibna li dan il-proġett għandu jkun wieħed li nagħtuh importanza. Waħda mid-deċiżjonijiet li ħadna f'dan il-proġett kienet li bdilna l-istruttura tal-frame illi jisostni dil-biċċa pittura. Dil-pittura ġiet twaħlet mill-ġdid fuq dil-istruttura ġdida. Waldaqstant dan ix-xogħol li sar kien okkażjoni biex jiġi apprezzat dan il-patrimonju artistiku illi għandna hawnhekk fil-katedral. It-tieni naħseb illej kien hemm l-effett ukoll illej anke f'dan ir-rigward sar akwist għan-nazzjon kollu. Għaliex jekk hemm il-darba din ngħidu illi din il-pittura tal-koppla hija ta' livell għoli, dan ifisser illi hija landmark illi ta' min jisfruttaha aktar mhux biss għal min iżur il-katedral imma l-kull min iżur il-gżejjer tagħna ta' Malta u Għawdex. Hija probabbilment l-aktar pittura trompe-l'oeil spettakolari, l-iktar pittura trompe-l'oeil magħrufa illi għandna f'Malta u Għawdex. Din kienet inħadmet mill-pittur Antonio Pippi li kien sqalli fl-1739. Dan kien moment fejn il-komunità apprezzat dan it-teżor. Minn diversi studji li saru u paraguni ma' forum oħra ta' din ix-xorta ta' pittura li għandna fl-Ewropa, partikolarment ġewwa l-Italja, din hija ta' livell għoli ħafna. Jiena naħseb li dan il-proġett mhux biss intlaqa' imma wkoll se jintlaqa' anke minn ġenerazzjonijiet futuri illi japprezzaw illi fl-2017 sar dan il-proġett b'fondi kofinanzjati mill-Unjoni Ewropea. Dan il-proġett parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fondi Strutturali u Tinvestiment Ewropej 2014-2020.